Sfortunatament, fl-axar 24 sija kellna żewġ ximwit uħra brabta mal covid 19 f-pajizna, e kif tilfu ħajjitom raġel ta' 55 sena u raġel ta' 90 sena waqt li kienu pozittivi għal-virus. Dan ten l-ammont ta' vitmi kawzata ta' l-pandemija għal-534, fil-waqt li fl-axar 30 bis tilfu 13 persuna. Fl-aħħar sigat ġew irreġistrati wkoll mtejn u żewġ każi ġodda tal-COVID-19 f'pajjiżna, lanqas ammont ta' każi tul dawn l-aħħar ġimagħtejn. Dan fil-waqt li 1253 persuna ġew reġistrati bħala fejqa sabiex bekk il-każi attivi f'pajjiżna issa jammontaw għal 4708. Bejn il-ħattu tnejn il-pazjenti pozittivi rikoverati fl-Isptar Mater reġaw reġgħu żdiedu hekk kif is-sett jammontaw għal 103, b'sitta minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva.